Studenti tal-ħames-sena fl-iskejjel tas-sekondarja madwar Malta Għawdex se jsirulhom testijiet tal-qalb bilan li tinqabad kmieni xi tip ta' kundizzjoni li dawn jafi kollhom. Il-kardjologu Marka Bela qal li din l-inizjattiva hija importanti ħafna u l-ewwel tax-xorta tagħha fid-dinja. Huwa l-ewwel proġett bħal dan li qegħdin nagħmlu fid-dinja kollha fejn it-tfal ta' ċertu età ħajkun qegħdin jiġu screened fuq livell nazzjonali huwa l-ewwel darba fid-dinja dan. Ħafna min-nies li jkollhom dat tip ta' problemi fil-qalb ġeneralment ma jkollhom sintomi, aktar minn 80% fil-fatt ma jkollhom sintomi. Bil-questionnaire bli siġil qegħdin nipproponu aħna nistgħu naqbdu dawn in-nies minn kmieni biex intendi jekk ikun hemm problema nintervenu qabel ma jkun hemm dak il-problema. L-aktar importanti s-intenda hija d-dett. Dan il-proġett li jingħata l-isem ta' Beatit qed isir bilan li ma jseħħux iktar traċedji fejn it-tfal imutu għall-arrieda fl-iskejjel. Beatit hu importanti wkoll minħabba li 80% tal-imwiet ikkawżati minn attakki tal-qalb ma jkunu wrew ebda sintomi qabel. Iżda l-istudenti x'jaħsbu minn din l-inizjattiva? Bħala atleta u student għanħoss li hija inizjattiva tajba ħafna għaliex mod speċjali persa ħadd ingħata b'xejn lill-istudenti kollha u b'hekk inkunu nistgħu nipprevenu xi problemi li qabli ma nkunx qed nindunaw bihom ma jkunu hemm. Huwa importanti ferm għaliex għala volja aħna nagħmlu l-isport u niklu d-dieta branċata kuljum, importanti ħafna wkoll li nagħmlu screenings u testijiet regolarment. Għal nkunu nafu li aħna qegħdin 100% f'saħħitna. It-nedija tal-proġett saret fl-iskola sekondarja ta' Santa Teresa fl-Imrieħel fejn l-istudenti għamlu preżentazzjoni qasira lil dawk preżenti. Il-Ministru għall-Edukazzjoni u Xogħol Evarist Bartolo qal li 4 mwiet fl-aħħar 10 snin huma ħafna u li se jkun qiegħed jassisti f'dan il-proġett biex in-numru jitnaqqas kemm jista' jkun. Dan waqt li se jkun qed jiżdied l-ammont ta' eżerċizzju fiżiku li tfal jagħmlu fl-iskejjel, flimkien ma' iktar kampanji dwar x'tip ta' ikel għandu jittiekel. Il-Ministru Bartolo qal li waqt li hu tajjeb l-iskejjel kollhom sistemi reattivi bħal defibrillators, issa hemm bżonn li niffukaw iktar fuq sistemi preventivi.